Żagħżugħ ta' 22 sena minn Birkirkara indarab wara argument li kellu ma' raġel 34 sena minn San Ġiljan f'residenza fit-triq Tumas Galja f'Birkirkara. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-vittma indarab wara li allegatament għala daqqiet barma li taqtaw bil-ponta fejn fuq il-post instabu wkoll turnavitu mqass. L-istess sorsi qalu l-argument inqala l-ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar wara li l-aggressur mar fid-dar tal-vittma fejn kien hawn li ż-żewġ tirġiel li tlewmu. Fuq il-post issejħu l-pulizija li arrestaw li raġel minn San Ġiljan. Sorsi qalu li s-suspettat ipprova jaħrab minn fuq il-post billi qabeż għal bitħa ta' residenza li tinsab bis-swit ir-residenza tal-vittma. One News huwa informat li kien f'dan il-ħin li nqalet kommozzjoni kbira fl-inħawi bil-pulizija jintervjenu mal-ewwel u marru jiġru wara l-aggressur fejn kellu jintuża wkoll it-taser gun. Huwa der jiġi mmanettjat mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u jiddaħħal f'ambulanza li ħaditu l-Isptar Mater Dei. Il-vittma ittieħed l-Isptar Mater Dei ftit tal-ħin qabel fejn jidher li ġarab ġrieħi f'imnieħru fost oħrajn. L-aggressur qed jinżamm l-isptar għall-osservazzjoni. L-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-ispetturi Eltin Taljana u Kristina Delija flimkien mal-Pulizija tal-Assa ta' Birkirkara.